Fl-2025, il-Financial Intelligence Analysis Unit irċieva 10,712 rapporti ta' transazzjonijiet suspettużi, żieda ta' 1282 meta mqabbel mas-sena preċedenti. Dawn id-dettalji ngħataw lill-ġurnalisti f'konferenza tal-aħbarijiet brabta ma' rapport annwali tal-FIAU għas-sena 2025. Bid-direttur tal-FIAU Alfred Zammit spjega kif mill-eluf ta' rapporti li saru fl-2025 3712 saru minn Crypto Asset Service Providers, 3022 saru minn Remote Gaming Operators, 2098 saru minn istituzzjonijiet finanzjarji u 1082 saru minn istituzzjonijiet tal-kreditu. Dan fil-waqt li s-settur li għamel l-inqas rapporti kien dak tal-accountancy u l-awditjar b-67 rapport. Waqt il-konferenza id-direttur tal-FIAU irrimarka kif ċertu ċirkostanzi kellha tingħata informazzjoni lill-awtoritajiet sabiex ir-rapporti jiġu analizzati aktar fid-dettall. Fost l-oħrajn 450 rapport intbagħtu lill-Pulizija, 493 ingħaddew lill-Amministrazzjoni tat-Taxxa u id-Dwana, 4351 lill-FIUs barranin u 258 lill-awtoritajiet nazzjonali oħrajn. Apparti minn hekk fl-2025 l-FIAU wettaq 150 intervent ta' supervizjoni u ħareġ 71 miżura ta' implementazzjoni. Fil-waqt li ħareġ ukoll ammont ta' multi li laħqu s-somma totali ta' aktar minn 1,340,000 euro. F'kummenti lil Net News, id-direttur tal-FIAU Alfred Zammit spjegalna xi tfisser iż-żieda fir-rapporti meta kkumparat ma' snin ta' qabel. Dawn ir-rapporti fil-fatt żdiedu minn sena l-oħra huwa sinjal pożittiv li ħafna midrabi jfisser ukoll li hemm marfin tajjeb fis-settur privat tal-kontrolli ta' kontra ħasil tal-flus li għandhom jimxu magħhom u allura kif żidiet l-għarfien u anki żviluppa s-settur qegħdin nirċievu iktar minn dawn ir-rapporti u tajjeb li ngħidu li għandna kooperazzjoni tajba ħafna mas-settur privat fejn anki ta' spiss jibatunna mistoqsijiet biex jifmu kif l-aħjar li jimxu fil-prattika u aħna mnejnuhom kemm meta nirċievu dawn il-mistoqsijiet u anki billi noħorġu gwida minn żmien għal żmien. Alfred Zammit tenna li l-għana ħari tal-FIAU u li tipproteġi s-sistema finanzjarja u s-soċjetà minn kriminalità serja billi tipprevjeni il-ħasil tal-flus.